Fil-budget li għadda l-Gvern kien wiegħed illi titlesta l-iskola tar-Raba Tgħawdex ma tlestitx, kien wiegħed illi tinfetaħ l-iskola tal-Imsida anke din ma saritx, kien wiegħed kumpless Olimpiku u trek indoor fl-Università, kollox ħorm fl-arja u l-bini ta' outpatients Mater Dei u parkeġġ taħt l-art illi baqgħu fuq l-ixkaffa. Dawn huma biss ftit mid-diversi punti li kienu semmew fil-budget illi għadda b'tant ftaħir u li baqgħu ma twettqux, punti li ġew elenkati f'dokumenti pubblikati tnejn filgħodu mill-Ministeru tal-Finanzi. Ma dawn jiżdiedu il-wedi ta' xogħlijiet ta' restawri li qatt ma saru, il-famuż villaġġ tal-Karnival, ir-reba' vapur bejn Għawdex u Malta, il-proġett tal-Imsida Junction, il-kumpless tar-rugby f'Kordin, ix-xogħol fil-Mall, il-bini tal-Life Sciences Park ġdid u l-proġett tal-Osservatorju Astronomiku f'Għawdex. Kollu diskors sabiħ tal-budget illi sar suf. Iżda li huwa ironiku f'dan id-dokument huwa l-fatt illi skont il-Gvern il-weda taż-żieda ta' ġurnata lif ġiet implementata. Matul l-2021 il-ġranet tal-lif se jkunu għal darb'oħra qed jiżdiedu b'ġurnata oħra. Dan meta kulħadd jaf li din kienet biss gimmick ta' żmien il-budget għaliex fil-verità is-sena li għaddiet il-ħaddiema ma ħadu ebda ġurnata ekstra ta' lif. Ironiku wkoll kif il-Gvern qed jgħid li żdiedu l-ispezzjonijiet fuq il-postijiet tax-xogħol biex jiġu evitati abbużi, propju ftit jiem biss wara li ħaddiem barrani weġġa' fuq il-post tax-xogħol u tħalla mixħud fuq bankina bl-ispina ta' daru miksura.